Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg tenna l-proposti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista fosthom il-pakket ta' 7 miżuri relatati mat-taxxa li ħabbar aktar kmini il-ġimgħa għalli dawn joqtu lil micro enterprises, negozji żaru medji kif ukoll NGOs waqdiet volontarji. Waqal dan waqt attività politika f'Ħalluqa fejn tkellmu wkoll kandidati tas-sid distrett. Dr. Borg refera wkoll għal kummenti tal-Prim Ministru Robert Abela dwar il-proposta tal-Partit Nazzjonalista għal Mediterranean Maritime Fuel Hub f'Hertz Bank. Għal il-Prim Ministru kien qed jimplika li l-proposta ġiet minn kriminal jew kontrabandist u akkużah li qed jitfattajn u jaħbi jdejh. Dan wara li ma tax aktar dettalji dwar l-allegazzjonijiet tiegħu. Aktar kmin il-Prim Ministru Robert Abela għal il-ġurnalisti li jiżvela l-identità tal-kontrabandist meta l-Partit Nazzjonalista jiżvela min huma l-esperti wara l-proposta tal-Fuel Hub f'Hertz Bank. Dr. Borg qal li mhux se jiżvela min huma l-esperti għax ma jridx li ssir dik li sejjaħ bħala witch hunt fuqhom. Sostna wkoll li jagħmel affidavit biex ikun trasparenti juri li ma kellux kuntatt ma' kriminali. Matul id-diskors tiegħu qal li l-Partit Nazzjonalista jinsab mal-ħaddiema iż-żgħażagħ, l-anzjani u kull min irid jaħdem għall-pajjiż. Elenka wkoll proposti oħra tal-partit fosthom dawk relatati mas-saħħa u qal li gvern ġdid nazzjonalista mhux se jħalli s-settur tas-saħħa ifalli kif qal li jagħmel gvern Laburista. Sostna wkoll li l-Partit Nazzjonalista ma nefax 5 miljun euro fuq Viżjoni Malta palma qal li jagħmel il-gvern iżda bena viżjoni min-nies għan-nies.